Wara l-ftuħ tal-leġislatura minn gvern ġdid fis-6 ta' April illi għadda l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ippruvat tagħmel kapital politiku bid-diskors illi inqara mill-President ta' Malta Giorgia Bela. Il-Partit Nazzjonalista qal illi id-diskors li qara l-President Giorgia Bela u miktub mill-Gvern u kien wieħed mill-aktar partiġjan u li irrepeta slogans tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Iżda wara li l-ħadd li għadda, il-President Bela spjega li huwa fil-kompitu kostituzzjonali tiegħu illi jaqrah fil-Kamra tad-Deputati kif dejjem sar fil-passat billi dan id-diskors ikun jinkorpora il-programm leġislattiv tal-Gvern ġdid għal-leġislatura ġdida, sistema illi wirritnija mis-sistema Ingliża, il-ħamis filgħodu il-Whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius qal li dan huwa kapitlu magħluq. Jena l-lum ngħid ejja nimxu l-qudiem chapter closed. Fil-Breakfast News fuq One, il-ħamis filgħodu David Agius jgħid li għalkemm parti mid-diskors ma tantx intlaqa tajjeb mill-Oppożizzjoni, jammetti li hemm partijiet mid-diskors li huwa tajjeb. Mill-ħadd tal-Oppożizzjoni ma ġobniex mhux kollox tax veri x'inti għandek partit minnu huwa tajjeb għax huwa l-xogħol il-programm tal-Gvern. David Agius qal li dak li ġara dwar id-diskors tal-President kif ukoll xi intoppi żgħar oħra li nqalgħu bħall-għażla ta' Speaker u dwar xi mistoqsijiet parlamentari huma biss problemi żgħar tal-bidu illi kulħadd jgħaddi minnhom. Ma ġara xejn, dawn huma mhux teething problems, huma problemi. Ma naħseb ngħadduhom, imma issa l-iktar ħaġa importanti hawn fejn qed nasal li ejja nimxu l-qudiem, jiġifieri dak li għamilna issa għadda, imma issa jridu nsibu soluzzjoni għalih biex darba oħra jekk jista' jkun ma jirrepetix ruħu. Intant, il-President Giorgia Bela se jmexxi l-qudiem iż-żewġ proposti illi issuġġerixxa. Dik li l-President għandu juri ħsibietu f'okkażjoni pal-ftuħ tal-leġislatura ġdida u li jkun il-kap tal-Gvern illi jaqra l-programm tal-ħidma politika illi l-Gvern ikun beħsibu jħaddem fil-leġislatura ġdida.